Fiż-Żejtun l-attività tal-Partit Nazzjonalista kienet iddominata minn appelli għan nazzjonalisti ħorox. Fost oħrajn sar appell għat-talb u intqal li jekk ikun hemm bżonn jiċċarċar id-demm. Dan id-diskors qalu Mario Gallia li Simon Busuttil għażlu biex jitkellem fiż-Żejtun u nsista miegħu personalment biex jerġa' jkun kandidat tal-Partit Nazzjonalista. Aħdmu kemm tifilħu imma jitolbu. Naħdmu blaqis, nitolbu kuraġġ għax xienet indur id-djar u konvint li xarilu se nkunu għaw iż-Żejtun niċċelebraw rebħa oħra tal-Partit Nazzjonalista b'Simon Busuttil, Prim Ministru ta' Malta. Mario Gallia qal li kellu raġun Simon Busuttil jgħid li b'Joseph Muscat Malta tidħol gas dawn ġol-ħajt. Illum Sur Joseph Muscat 4 snin wara fejn qegħdi. Qegħdin gas dawn ġol-ħajt. Mal-Partitarji Nazzjonalisti Mario Gallia tkellem ukoll dwar meta jkun hemm bżonn jiċċarċar id-demm. ċarċarna demna u nazzjonalisti kienu, nazzjonalisti għadhom u nazzjonalisti baqgħu. Ma' Mario Gallia żied Raymond Caruana, kandidat ieħor ta' Simon Busuttil, qal li fit-3 ta' Ġunju hija kwistjoni ta' intelligenza. Naraw l-intelligenza tal-poplu fejn twassal. Ma' Caruana kompla l-kap tal-partit Simon Busuttil li wara jumejn jipprova jitfa' dubju fuq id-dokument tal-vot appella lin-nazzjonalisti biex jiġbruh u jieħdu ħsiebu. Jiena qiegħed nagħmilha ċara u qiegħed nappella lil kulħadd biex id-dokument tal-vot illi jirċievi jaċċettah. Illi d-dokument tal-vot iżommu, jieħu ħsiebu, joqgħod attent għad-dokument tal-vot għax dak id-dokument tal-vot huwa kruċjali għalik għat-3 ta' Ġunju.